Il-poplu Bormlis sellem il-memorja tal-maħbub ex-President tal-Aqda Regatta Nazzjonali Samuel Busuttil li ħalla din id-dinja fl-omor ta' 94 sena. Samuel, jew aktar magħruf bħala Semi jew Sani, twieled fl-1927 u minn dejjem kien ammiratur tar-regatta. Semi kien isegwi r-regatta mill-qrib u aktar tard feta żgħira kien ħasem fi protesta magħrufa bħala tal-Fekruna flimkien ma' missieru. Minn dak iż-żmien il qudiem kompla jagħti s-sem tiegħu din id-darba fil-kariga ta' segretarju tal-klabb tar-regatta ta' Raħal Twelidu Bormla. Huwa serva f'din il-kariga mal-Presidenti Paolo Vella u Meti Grima. Imbagħad fl-1977 inħatar bħala President tal-klabb fejn bdiet karriera ta' 30 sena fejn il-klabb kiseb ammont kbir ta' suċċessi. Fost is-suċċessi li Semi ħa lejn il-klabb tul it-tmexxija tiegħu kienu jinkludu 43 Shield f'diversi kategoriji u edizzjonijiet differenti tar-regatta. Wara l-aħħar tislima fil-kolleġjata ta' Marija Immakulata ta' Bormla, il-President attwali tal-klabb tar-regatta ta' Bormla stqarmana x-xewqa tal-mibki Semi. Kif ġejt avviċinat mill-familjari tiegħu, parti mill-wirt tiegħu u x-xewqa tiegħu kienet li ħallas dajsa huwa nnifsu l-klabb ta' Bormla. Jiena dan il-qajtu b'ferħ kbir, dik turija ta' mħabba lejn il-klabb. Matul il-funeral fil-Knisja spikkat il-preżenza ta' bosta nies li lil Semi jiftakruh jagħti saħħtu għal-legat li issa ħalla warajh.